L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika l-NAO li jilqa' fih l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali ippreżenta l-istrateġija tiegħu għall-perjodu bejn l-2019 u l-2023 bit-tema Ntejbu l-Governanza u l-Prestazzjoni fis-settur pubbliku. L-istrateġija ppreżentata lill-Speaker Angelo Farrugia waqt żjara uffiċjali titfa' l-aktar importanza fuq l-intenzjoni ta' dan l-uffiċċju għal kontribut biex titjieb il-governanza u l-prestazzjoni fis-settur pubbliku. Dan joffri sfida għall-NAO fid-dawl ta' responsabiltajiet kbar li għandu s-settur pubbliku u l-kumplessità dejjem tevolvi tiegħu biex issir verifika dwaru. L-istrateġija turi li biex jiġu meluba dawn l-isfidi huma neċessarji l-introduzzjoni ta' metodi ġodda ta' verifika, koordinazzjoni aħjar mal-partijiet interessati u raffinar ta' prattiċi esistenti flimkien ma' diversi inizjattivi oħra. Dawn huma inizjattivi fundamentali għall-uffiċċju biex ikun possibbli għalih li jwettaq bl-aktar mod effettiv il-mandat kostituzzjonali tiegħu matul il-5 snin li ġejjin. Id-dokument li jippreżenta l-istrateġija ta' dan l-uffiċċju huwa riżultat ta' proċess estensiv ta' konsultazzjoni interna u esterna li fiha kienu involuti l-impjegati tal-NAO, is-segretarji permanenti fis-settur pubbliku kollu f'pajjiżna u partijiet oħra interessati.